Il-folla kbira li mliet il-fosos tal-Furjana lejlet l-indipendenza semet li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil jirrispondi għall-isfidi ta' żmienna u tal-futur b'viżjoni ġdida. L-ewwel nett folla kbira. Tinduna kemm kienet kbira, mhux biss meta tara, imma meta tara wkoll l-attentat massiċ tal-Gvern u tax-Xandir tal-Istat biex imaqdruha u jaħbuha. Il-Gvern li ħassar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li ġejjin huwa terrorizzat minn nies beżan mill-appoġġ jikber biċ-ċar għall-Partit Nazzjonalista. Jikber ukoll b'ħafna laburisti, dawk dikjarati li anke tkellmu minnhom fuq il-fosos u l-ħafna li attendew fuq il-fosos, apparti l-eluf ta' laburisti li segwew il-mass meeting tal-Indipendenza fuq Net Television u li semgħu lil Simon Busuttil dejjem aktar fiduċjuż joffri l-viżjoni tiegħu. L-indipendenza tan-nies tiegħek rajk fidejk. Hija viżjoni għal żmien għax li qed ngħixu llum hija politika ta' tlieta minn nies f'Kastilja li ħsiebhom fil-Panama u fil-kuntratti moħbijin u għalhekk bħala definizzjoni kuntratti korrotti għax taħbi dak li jkun maħmuġ. Simon Busuttil tkellem dwar il-ġustizzja ma' minnu korrott ikun min ikun li se jħallas għal emilu wara investigazzjonijiet indipendenti minn nies maħturin biż-żewġ terzi. Investigazzjonijiet fuq ir-rekord ta' skandli u kuntratti moħbijin illi kellna fi 3 snin u nofs, il-qoċċata tal-iceberg, għax min jaf xemm aktar. Min klikka ħsieba fil-Panama jiġifieri ħsieba f'kemm se ddaħħal miljuni fil-but irridu l-indipendenza tan-nies. Kif spjega tajjeb Simon Busuttil l-indipendenza tal-ħsieb, l-indipendenza mill-inġustizzji, l-indipendenza mill-medjokrità fil-kwalità tal-ħajja, l-indipendenza mit-teddida għas-sigurtà bil-viżas korrotti, l-indipendenza mill-faqar jikber, l-indipendenza mill-pagi staġnati b'żidiet miżeri. L-indipendenza tan-nies tiġi bħal dik politika, b'koalizzjoni ta' politiċi notfa u ġenwini li jagħtu lin-nies rajhom f'idejhom, ineħħu l-poter minn idejhom u jgħadduh lin-nies. U f'din il-koalizzjoni qed jingħaqdu ħafna laburisti kif urew dawn il-festi fuq il-fosos tal-Furjana. Simon Busuttil lejlet l-indipendenza wera li qed imexxi Partit Nazzjonalista mġeddet b'viżjoni aġġornata għall-futur, policies li jwieġbu għal bżonnijiet u xewqat tan-nies u mġeddet ukoll bl-appoġġ tal-ħafna li jridu jgħixu veru rajhom f'idejhom f'pajjiż fejn tkun gburi li inti Malti u fejn il-politiċi jservu lil Maltin u l-Awċin flok iservu lilhom infushom bil-miljuni illi ma jistgħux jispjegaw minn fejn ġew moħbijin fil-kontijiet u fil-kumpaniji segreti fil-Panama u fi bnadi oħra tad-dinja. Kif spjega Simon Busuttil huwa bekk illi nirnexxu bħala nies rajna tassew f'idejna, mhux il-ftit imma kulħadd, il-koll, mhux elit korrotta imma flimkien, fi spirtu kollettiv.